irridu nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. Kim dan il-kliem li f'intervista fuq One Radio Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela innutat kif il-proposti li teressa il-Partit Laburista quddiem l-elettorat huma kollha indirizzati sabiex itejbu l-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. F'messaġġ ċar Lidja Bela qalet kif l-għażla fis-26 ta' Marzu hija bejn il-passat u l-futur u ddikjarat kif il-pjan tal-Partit Laburista huwa l-aktar wieħed b'saħħtu u li joffri ruħ soċjali. Hawnhekk hija semmiet l-importanza tal-investiment fit-tfal u l-ambjent. It-tfal irridu ninvestu fihom għaliex it-tfal huma l-akbar ġojjel ta' dan il-pajjiż. Apparti l-ambjent jien hekk narhom u fil-fatt il-manifest elettorali huwa mfassal fuq l-ambjent bħala priorità u tfal bħala priorità. Għaliex meta ninvestu kemm fl-ambjent u anke fit-tfal, il-futur ta' pajjiżna bil-fors ikun sabiħ. Fuq One Radio Dr. Bela semmiet kif kien gvern Laburista li fl-aħħar snin investa kemm fela sabiex aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol, fejn fl-istess ħin assigura li jippremja l-bżulija miżuri li jħallu aktar flus fil-bwiet tan-nies. Ma naqas li hawnhekk Lidja Bela semmi bosta proposti importanti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista fosthom dawk li se joqtu b'mod dirett lil familji Maltin u Awċin. Il-pensjonanti mal-Partit Laburista wkoll għandhom rashom mistrieħa kif dawn sena wara sena se jibqgħu jaraw żieda fil-pensjoni tagħhom. Fl-intervista ta' filgħodu Mart il-Prim Ministru waslet messaġġ ċar ta' għaqda. Jekk hemm karatteristika li tiddefinixxi l-kampanja tal-Partit Laburista bla dubju hija l-kelma għaqda. U l-slogan tagħna Malta flimkien propju hija turija ta' dan. Għaliex il-Partit Laburista dejjem emmen, minn dejjem emmen fl-għaqda, ġifieri mhux issa biss. Minn dejjem emmen illi meta partit ikun maqut se jimxi l-qudiem, mhux partit biss, imma pajjiż, meta inti għandek pajjiż maqut se jimxi l-qudiem.